Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin noffru din il-qudiesa għall-erwieħ ta' Giuseppe, Giolina, Edmond u Pauline Buġejja. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti, ħtijatijaj, l-akbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. Għamel mulej Alla tagħna li aħna l-qaddejja tiegħek inkunu dejjem qawwija u sħaħ fir-ruħ u l-ġisem u li bit-talb glorjuż tal-imqadsa Marija dejjem Verġni neħilsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu lena ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra lill-Lud. Ħuti, il-fidi hija pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw. Hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. In-nies tal-imoddi oġbu lill-Alla sewwa sew għax kellhom il-fidi. Kienet il-fidi li ġalet lill-Abram jobdi s-sejħa ta' Alla meta dan qallu biex imur fart li kien se jagħtih bwirt u telaq bla ma kien jaf fejn kien sejjer. Kienet il-fidi li ġalitu jammar fart imwieda, qisu barrani fart barranija u jgħix taħt it-tinet flimkien ma' Iżak u Ġakob li kienu werrieta miegħu tal-istess weda. Għax hu kien iħares il-qudiem lejn il-belt mibnija fis-sod li l-imgħallem u l-bennej tagħha kien Alla. Kienet ukoll il-fidi li bija Sara mara imdaħla fi żmien setet titqal għax hija għarfet li ta' kelmtu kien dak li għamlilha l-weda. Kien għalhekk li minn bniedem wieħed li kien tista' tgħid mejjed twildu nies bil-kottra daqs il-kwiekeb tas-sema u daqs ir-rammel ta' xatt il-baħar li ħadd ma jista' jgħoddu. Kollha bil-fidi mietu dawn in-nies. Kienu għadhom ma ħadux dak li kien imwiegħed, iżda huma rawh mill-bogħod u selmulu, waqt li jarfu li huma kienu barranin u orba fuq l-art. Ta' bilħaq, dawk li jitkellmu b'dan il-mod juri ċar li huma qegħdin ifittxu pajjiż għalihom. Li kieku kellhom fi ħsiebhom il-pajjiż li minnu kienu ħarġu, kellhom żmien biżżejjed biex jerġgħu lura fih. Imma issa huma jixtiequ pajjiż aħjar, jiġifieri dak tas-sema. U għalhekk li Alla ma jistmelx jissejjaħ Alla tagħhom, għax hu ħejja belt għalihom. Kienet il-fidi li ġalet lill-Abram joffri lill-Iżak meta Alla ġarbu, u kien se joffri lill-ibnu l-waħdini sewwa sew dak li kien ħa il-wedijiet u li Alla kien qallu min Iżak int għad ikollok nisel. Huwa fehem li Alla kellu s-seta saħansitra li jqajjem mill-mewt u fis-sens ta' tixbieħa ħadu ta' bilħaq lura mill-mewt. Il-kelma tal-mulej. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġej jżur u jifdi il-poplu tiegħu.
Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael, għax ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu, bħalma wiegħed fl-imoddi b'fom il-profeti għad-disin tiegħu. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U salvana mill-edewwa tagħna u minn idejn daw kollha li joboduna, bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-pat qaddis tiegħu. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu u jiftakar fil-ħalfa li ħallef lill-Abram missierna li jagħtina l-grazzja li wara li jeħlisna minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu ħajjitna kollha. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael għax ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla hekk ħab lid-dinja li tal-libnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dakinhar x'ħin sar fil-għaxija, Ġesu qal lid-dixxiepli: ejjew naqsmu għax-xatt ieħor. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dgħajsa u marru miegħu dgħajjes oħra. U qam riefnu kbir u l-mewġ beda tiela għal ġod dgħajsa, hekk li kienet ġabdiet timtela bl-ilma u kien fil-poppa rieqet fuq imħadda. Għajmuh u qalulu: Mgħallem, dan qisu mhu xejn għalik li aħna se nintilfu. Imbagħad qam, ordna lir-rieh u qal lill-baħar: iskot, biżżejjed. U r-rieh waqaf u waqgħet kalma kbira u qalilhom: dal-biża' kollu għal xiex, mela ma għandkomx fidi. U qabdithom biża' kbira u bdew jgħidu lil xulxin: dan minnu mela, biex saħansitra ir-rieh u l-baħar jisimgħu minnu. Il-kelma tal-mulej. Per Evangelika dicta deleatur nostro te. Kemm nirrelataw ma' dan il-Vanġelju, kemm għandu x'jaqsam mal-ħajja tagħna u x'vera. Kemm il-darba aħna nħossuna bil-lejl fid-dlam fuq dgħajsa f'nofs l-ilma u l-ilma dieħel ġewwa d-dgħajsa u tlaqqat il-ħalel tal-mewġ. Kemm il-darba ngħidulu: mulej minti fejn inti rieqed u donnok imbiet minna u m'intix tismana. Din hija parti mill-esperjenza ta' kull wieħed u waħda minna li donna ma nistgħux nevitawha anki jekk nixtiequ nevitawha. U b'xi mod jew ieħor ħansibu lilna f'din iċ-ċirkustanza żgur. Tafu x'salvhom lill-Apostli u lil dawn id-dixxiepli li ħaduh kif kien magħhom. Ħaduh kif kien fuq id-dgħajsa. Tgħiduli għalfejn qed tgħid ħaduh kif kien fuq id-dgħajsa. Għaliex kultant fuq id-dgħajsa tal-ħajja tagħna aħna nsibuna aktar komdi jekk flok lil Ġesu nieħdu l-idea ta' Ġesu, idea li jiena bnejta kif jaqbel lili,
Ġesu li dejjem jitbissem li, Ġesu li forsi ma jneggiżlix il-kuxjenza hemmhekk fejn ma nixtieqx li tiġi mnigża, imma mbagħad meta l-ilma jibda dieħel u meta l-ħalel jibdew jaħbtu ma' dik id-dgħajsa, fejn ħammur infittxu? Ħansib lilu jew ħansib xbija li ma titkellimx għax mhuwiex hu. Issa aħna fil-ħajja tagħna la qegħdin inġorru kompletament lil Ġesu mingħajr idea ta' x'inhu Ġesu. U lanqas m'għandna idea ta' Ġesu u Ġesu telaqna. San Ġwan tas-Salib jirringrazzja lil Alla għal-lejl. Jirringrazzja lil Alla għad-dlam u nistgħu ngħidu għad-dawl ta' dan il-Vanġelu għall-ħalel tal-ħajja, għall-mewġ li jiġi jaħbad magħna u kultant ikun ħajarraqna. Għaliex? Għax il-lejl tina l-grazzja li naraw aktar x'inhu id-dawl. Id-dawl jista' jinħeba jekk ħajjitna tkun aljenata b'ħafna dwalijiet oħra li mhuwiex id-dawl vera. Imma il-lejl, imma il-mewġ jikxef x'inhu il-vera dawl. Għax li jineżżani minn dak li naħseb li hu Ġesu għalfejn. Għax meta jkolli bżonn immur inqajmu nintaqa' ma' Ġesu il-veru li għax huwa persuna dejjem huwa ftit aktar, dejjem huwa ftit differenti minn dak li kont naħseb jien. U li jimmur inqajmu u ngħidlu mulej ma jimpurtakx li ħanintilfu ara d-dgħajsa ta' ħajti qed tintilab l-ilma u ħatajraq jimkien minn għalija li jimmiexi warajk imma donni ħanintilef. Hija grazzja għax insir nafu ftit aktar. U l-qalb li tħobb tixtieq issir taf aktar lil min tħobb. U jħobbna u aħna nħobbuh għax narfuh bħala dak li għaxu qiegħed fuq id-dgħajsa tagħna aħna salvi. Infatti fl-ewwel qari aħna rajna lista ta' nies, serje ta' nies li l-fidi, il-fiduċja tagħhom poġġewa kollha falla. U għarfu lil dak li kellu jkun u kien se jkun għad li kien għadu ma sarx bniedem. Issa sar bniedem biex jien u inti nkunu nistgħu nilqgħuh. U d-destin tagħna ta' fejn isejra dik id-dgħajsa isir jagħmel sens. Mhux għax ħanaddu minn hawn pjuttost minn hawn, imma ħanaslu għandu għax hu diġà qiegħed fuq dik id-dgħajsa. U dik l-imħabba li timla l-ħajja tagħna, dik l-esperjenza li hemm ġo dik id-dgħajsa, qalb il-ħafna ħalel u mwieġ li jaħbtu magħha, hija rilevanti, hija importanti, tagħmel sens. Id-destin ta' dik id-dgħajsa diġà huwa sħiħ għad li forsi għadna ma wasalniex fid-destinazzjoni, għad li forsi għadu mhux kompjut. Għaliex? Għax mimlija bi preżenza, fiduċja, b'imħabba li tagħti sens lid-destinazzjoni, li tagħti sens lil kull ma nagħmlu. Ejjew nitolbu l-grazzja lil Mulej li aħna nkomplu narfuh. Ejjew ma naqtewx qalbna meta inħossuna niżżarmaw, imma narfuh b'mument tal-grazzja. Għaliex? Għax meta aħna naċċettaw anki meta nweġġew li niżżarmaw, qegħdin nistiednu, qegħdin inħallu lil Alla jerġa' jibnina skont dak li huwa hu u mhux kif naħsbu li għandna nkunu aħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.
jew irresqu t-talbiet tagħna quddiem missierna li hu fis-smewwiet. Mulej, għatina l-grazzja li aħna nkunu dejjem umli li naċċettaw li nilqgħu fil-ħajja tagħna lil Ġesu għalli hu u mhux kif jidrilna aħna, biex aħna dejjem nagħmlu verament esperjenza ta' dak li inti int għalina u narfu aħna minn aħna li ġejjin għandek. Nitolbu qalb il-ħalel u l-imwieġ kollha ta' din il-ħajja mulej tħalliniex naqtew qalbna u meta ninteqgħu ma' dawk li qed jaqtew qalbu għatina l-grazzja li nkunu rifless tad-dawl li jagħmel kuraġġ u jirreferi għalik. Nitolbu għal ħutna l-mejtin kollha, daw kollha li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi. Nitolbu. Dan nitolbuhulek bi Kristu Sidna. Il-qana mulej Alla tagħna qum li uniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn ħsunħiti u d-dnub tiegħi neħħilek. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li jkollna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini magħmul bniedem biex hu li twieled minn verġni bla ma naqqas iżda qaddes il-ġbubija ta' ommu inaddafna minn ħtijietna u jagħmel li l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna il fuq, niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr u infaħruk u inberkuk u inxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nislet lill-liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma jittiefset il-glorja ta' xbubita tat lid-dinja id-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat, il-koll ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija il-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej
Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħa il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Giuseppe, Ġolina, Edmond u Pauline Buġejja li joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħudsna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien ma' Sidna Ġesu Kristu. Kun jisfa' ħaruf tal-Alla. Mulej Ġesu Kristu nitolbu li nitqarbina b'ġisem tiegħek ma tkunx iżda ħnina tiegħek kun għalija ħarsin fejk. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għal dil-ikla tal-ħaruf. Slej biskelma waħda, ruħi tkun infejba. Corpus Domini nostri Jesu Christi custodiant me ad vitam aeterna. Amen. Sanguis Domini nostri Jesu Christi custodiant me ad vitam aeterna.
Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sakramenti tas-sema, aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-Verġin Imqaddsa Marija. Għamel fil-ħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidi kif jixraq. Bi Kristu Sidna. Ejjew flimkien ngħidu 3 Ave Marijiet f'ġieħi 3 ijiem li l-ġisem ta' Sitna Marija dam fil-qabar kif hi talbet minn dan is-santwarju lil Karmela Grima. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, il-mulej ma'kom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu morru fil-paċi ta' Kristu.